Il-Kardinal Mario Grech qal li hu minnu għax huwa jben id-Diocesi ta' Għawdex istqar li jista' jkun li din hija waħda mir-raġunijiet għax il-Papa Franġisku qed jagħtih dan l-inkarigu ġdid. Allura mhux kardinalat mogħti lil Don Mario imma nqisu kardinalat mogħti anke lil din id-Diocesi bħala apprezzament għal ħajja nistranija attiva biżejt insemmi id-dimensjoni missjonarja li għandha din il-Knisja. Naturalment dak li qed ngħid għad-Diocesi ta' Għawdex nestendih ukoll għall-Arċidjoċesi ta' Malta. F'intervista esklussiva ma' Television Malta stqar li waħda mir-responsabbilitajiet itqal li qed iħoss fuq spallejh bħala Kardinal hija l-eventwalità ta' konklavi jiġi meta jiġi. Hija storja li issa rrid nibda naħseb fuqha. Messitni anke dejn ir-responsabilità illi jekk il-bambin rejt inkun parti attiva biex flimkien ma' sħabi nagħmlu discerniment ta' min il-mulej irid biex ikun is-suċċessur ta' Pietru. Monsignor Grech qal li bħala Kardinal residenti f'Ruma għadu ma jafx ħidma se jagħtih il-Papa Franġisku. Il-ħidma tiegħu bħalissa tiffoka fuq is-Sinodu tal-Isqfijiet bħala Segretarju Ġenerali u huwa wkoll konsultur fis-Segretarjat tal-Unità tal-Insara. Iħoss li din hija raġuni oħra li waslet biex il-Papa għamillu din is-sejħa. Il-Papa jinqeda bija biex ngħidlek ħalli juri kemm għandu għal qalbu is-sinodalità. Il-Kardinal Grech esprima x-xewqa li jaħdem lil mill-uffiċċju jqatta aktar ħin bħala saċerdot f'xi parroċċa. Madankollu diġà kien hemm min qallu li dan se jkun diffiċli ħafna. Kważi anke dan qata lej kull xewqa tajjeb, imma nipprova illi ma nsibx parroċċa f'moħħi għandi jew nagħmel xi ħidma mal-foqra jew nkella immur inżur il-morda f'xi sptar. Monsignor Grech stqar li mhu se jinbidel xejn għax issa qed jgħix Ruma huwa Kardinal. Ħajkolli dejn il-missjoni li mhix biss sinodu tal-isfijiet imma is-sinodalità tal-Knisja li huwa proġett Franġiskan, il-proġett tal-Papa Franġisku. Allura ma naħsibx li il-kappell l-aħmar sejjer ibiddilli ħajti.